illum ġejna ġewwa l-belt biskuża illi qegħdin ma nifilħux u ħallatu l-mowbajl lin-nies biex jivvintaw skuża għalina lill-boss tagħna. Hello? Oh boss! Ejja bis-sikki għalina! Ma waqgħet it-tabib, titkellimha? Ħanejdilha, ħajdilha. Boss, naħni flek id-dar għeda. Għandi l-boss fuq il-linja, tgħidulu li hija tant it-tabib u għandi xi ħaġa. Hello? Tista' tkellimha fuq tapajsi tabiba? Il-boss. Kista xaħat minnkom għat tapajsi tabib? Tamlu li pjaċir kbir kieku. Dr. Ellul. Dr. Ellul. Il-groin? Il-groin. U għamqalla. Il-tabiba inti? Eħx. Eħe, xandu, għax da dejemek, ta' jiskarta, hej. U inti x-tabiba inti, x-jismek jek joġbok? Eh, Dr. Cremona, eh, jessa namillu l-lak, ta' jena. Għalla ħessu konna fli għet jifti għem xaħġa, ta' ma xaħat, ta' jen, ta'. Hello, il-tabib? Hello. Iva, min inti? Jena l-boss, x-jismek jek joġbok? Etienne. Ma tanċ nafdaħħalli, di dejjem tiskarta, eh? Xanda, xin għalala dillu? Uġi ftara zbira u dara juġa. Nisima juġa Mela ti tamel swab test naħseb, doktor Etienne. Taf nibatuwa, u tamel swab test. Nibatuwa mela ta. Hello. Hello, ma mela t-tkellem, hej. Aw, t-kmini kħat t-tabib. Et-jugħaw l-groin. Eżem minna jtu inti ġifiri? Le, jina, deħ, jina, taw bil-għed t-tabib. T-tabib inti għaw le? Le, mux t-tabib, jgħu għamma jgħadaj, jgħad t-sinaw t-tabib. Et jgħdeb ġifiri, et t-potti li da ma jġiġi x-xol. Summa naf, jgħi bi jinta. Taħħanik, ma t-għal. Jgħu għanka l-mona, għanka l-mona, għramela. Kendit kamera, Thank you, Hafna. Well, our camera, Bro, send to thank you. Thank you, Hafna. Hey, Lulu Nurse. No, that's sick, man. That's sick. And then for candid camera. And the camera, Mekala. Candid camera. Thank you, għax vera provajtejni, għan eglek. Għaw xa kamera ma nafx fej edha, għorajt emmek, emmek, emmek. Thank you, għafna, naħwa.